Il-filmati li ttieħdu minn kamera GoPro li kien juża Neil Zammit qabel tilef ħajtu waqt li kien qiegħed jodos bin-nifs f'Baħar iċ-Ċaq mistennija jitfgħu dawl dwar il-mewt tiegħu f'qasir il-għomor. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija kkonfermaw ma' News li fl-aħħar sigħat l-investigaturi diġà bdew janalizzaw bir-raqqa dawn il-filmati li mistennija jixtu dawl dwar x'wassal biex Zammit tilef ħajtu waqt li kien qiegħed jipprattika l-isport li tant kellu għal qalbu. Madankollu żiedu jgħidu li se tkun l-awtopsja li ser issir il-ħamis filgħodu li tiddetermina l-kawża ewlenija tal-mewt ta' Neil. Dan l-istazzjon hu infurmat li l-kadavru ta' Zammit instab fuq l-alka f'qiegħ il-baħar fl-istess post fejn kien qiegħed jodos bin-nifs fl-inħawi ta' Baħar iċ-Ċaq. Huwa ttella mill-baħar it-tlieta filgħaxija minn membri tal-Forzi Armati ta' Malta wara tfittxija intensiva li ħadet is-sigħat. Intant il-mewda traġika ta' Neil fl-età ta' 20 sena ġabet ir-reazzjoni ta' bosta fosthom ta' tfajla tiegħu Rebecca Vella fuq Facebook hija indirizzat lil Neil bħala r-raġel ta' ħajjita u qalet li se tkun qed titlob għalih kuljum. Rebecca kienet fost il-qraba li kienu preżenti fuq ix-xena fejn instab il-katavru ta' Zammit. Viżibilment emozzjonata tfajla deret imbikma u għal xi ħin anke kienet lesta biex tinżel tfittxu fil-baħar.